Grazzja lilkom muslim minn Alla l-Missier u minn Sidna Ġesu Kristu li hu xbija ta' Alla li ma jidhirx. Għandna għaliex nifirqu illum eżiskuti, għaliex semmejtu lil Alla f'dil-okkażjoni meta se nħellu għall-qima tal-ħsara li tixbija ġdida ta' Kristu il-xorx. Din ix-xbija l-ewwel nett fabbarna li Kristu huwa xbija bidher ta' Alla li ma jidhirx. Liber fil-dejjem tal-Missier li niżel fil-ġuf tal-Verġni Marija, sinjal ta' sakrament ta' Alla l-Missier. U għalilna min jara li jara l-Missier, għalhekk meta aħna nqiegħu li nixbija, nerfgħu għajnejna lejn Kristu li jisalta mal-Missier u mal-Ispirtu, is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Is-slim ta' Alla, slim li jisboq kull ma l-moħħ jista' jifhem, iħares qlubkom u l-fehmiet tagħkom fil-għerf u l-imħabba ta' Alla, ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Amen. U jberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iber u l-Ispirtu u s-Santu.